Jek taf li ġraja jintesit u kull tifkira tfatir mit għajd li tridni u bekk issibni. Jek taf li moddi kien li kien u zbal indifen sew ma' żmien għajd li tixtieqni, għajd li teħtieġni għax il-ħajja sajra bla tistenna, bla titwal. U jekk taf li tar marri kull sibi mewweġ f'żiffat fewweġ. U jekk taf li dabluġi f'miġjiet rebbija tħaddan hija li jissir. Jinnaf għax ħarsek hija ktieb Bissim tektib ta' qalbi l-bwieb x'intajt li tridni biex bekk issibni. Jinnaf għax f'ommok lewn il-qrol din l-anja f'qalbi terġa' tħol għax inti tixtieqni, għax inti teħtieġni, għax il-ħajja sajra bla tistenna, bla titwal. U jekk taf li tar marri kull sibi mewweġ f'żiffat fewweġ. U jekk taf li dabluġi f'miġjiet rebbija tħaddan hija li jissir. Darba ħlomt il-verità li llum seħħet għax dwali l-jum. Darba ħlomt il-realtà li llum qed nos. U jekk taf smewwiet ħajjitna fuq bikjietna. U jekk taf li tibqa' xemx is-saħħa qlubna tnixxef moħħna li jissir. Li jissir. U jekk taf. Thank you.